Credja Bank se jibda jopera f'Malta f'Marzu li ġej, ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt il-programm Insights fuq ix-Xandir Nazzjonali il-ħamis fil-għaxija. Dan fl-isfond tad-deċiżjoni ta' HSBC Holdings li għażel Bank Grieg Credja Bank bħala x-xerrej preferut tal-maġġoranza tal-isħma tiegħu. Fis-qarrija l-ġimgħa l-oħra HSBC Holdings ikkonferma li se jibqa' impenjat li appoġġja lill-bank lill-klijenti tiegħu u lill-impjegati matul il-proċess regolatorju. Il-Ministru Caruana ddeskriva l-proċess ta' negozjati dwar ix-xiri tal-bank bħala wieħed kumpless li ħa numru ta' xhur. Hekk kif sa ftit ta' xhur ilu kien beda jintqal li l-HSBC kien se jitlaq minn Malta u għatenna li l-maġġoranza tad-diskussjonijiet ma' tmexxija tal-bank saru f'Londra. Huwa qal ukoll li bħalissa għaddej proċess regolatorju u mistenni jkollu t-timbru tal-MFSA u l-Bank Ċentrali Ewropew li se jieħu bejn wieħed u ieħor 8 jew 9 xhur. Kif jitlesta l-business plan u allura mbagħad minn hemmhekk l-MFSA jkollu ċertu seħħan il-moħħ ukoll dwar l-akkwista dawn l-isma kif ikollu dak it-timbru mbagħad jimxi għand il-Bank Ċentrali Ewropew sabiex eventwalment ikollu wkoll il-green light l-OK min-naħa tal-ECB. Proċess li min-naħa tiegħu jieħu numru ta' xhur li jiena infurmat minn tal-inqas bejn wieħed u ieħor kapaċi jieħu bejn 8 jew 9 xhur. Fuq il-mejda tad-diskussjoni kien hemm ukoll l-ekonomisti Marija Giulia Paċ u Filip von Bragdorf li ddiskutew l-importanza li pajjiżna ikollu Bank Ewropew. Li għandek Bank Ewropew li ġa ġie skrutinat anki fil-Greċja, ġa qiegħed fis-sistema tal-ECB, voldiri isserħilna moħħna sa ċertu punt li ċertu regolamenti ġa qed jimxi magħhom. So hemmhekk aħna nkunu nistgħu nserħu rasna li mhux ħajkun hemm sorpriżi waqt dal-proċess li qed insemmu. Issa ovvjament da xorta jrid isir għal kull bank li kieku kellu ikun bidel ħanejdu hekk. Però issa serħilna ġa naqra rasna mill-bidu li isna already went through certain scrutiny. Min-naħa tiegħu l-ekonomista Filip von Bragdorf tkellem fuq il-benefiċċji tal-klijenti wara li jintemm dan il-proċess regolatorju. Regolamenti li dal-bank huwa obbligat u suġġett tal-jom bħal kull bank Ewropej fosthom li jkun hemm kapital minimu komparat ovvjament mal-loans mas-self li jkollu l-bank. Apparti aspetti oħra bħal likwidità, jkun hemm bżonn ta' likwidità biex tagħmel tajjeb ovvjament u kif ukoll attenzjoni kbira fuq non-performing loans. Dak fih innifsu għandu jagħti serħan il-moħħ il-klijenti u n-negozji f'Malta.